F'Ottubru għal 5 xahar konsekuttiv, pajjiżna reġa' kellu l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Dan ikkonfermatu statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat. Ir-rata ta' qatt ta' Malta x-xahar ta' Ottubru hija ta' 3.9% li jfisser li hija inqas minn nofs il-medja taż-żona euro li laħqet 8.4%. Fl-10 xahar tas-sena Malta kellha wkoll it-tielet l-inqas rata ta' qatt fost l-istati membri kollha fejn kienu biss ir-Repubblika Ċeka u l-Polonja li kellhom rata ta' qatt inqas minn Malta. Madankollu dawn iż-żewġ pajjiżi żiedu r-rata ta' qatt fuq ix-xahar ta' qabel. Mill-istatistika tal-Eurostat jirriżulta wkoll ir-rata ta' qatt ta' pajjiżna f'Ottubru li għadda kienet biss inqas minn nofs perċentwali iżjed minn Ottubru tas-sena l-oħra, meta ma kienx hemm pandemija. L-ogħla rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea x-xahar ta' Ottubru kienet irreġistrata fi Spanja b'16.2%. Dan ifisser 4 darbit aktar mir-rata ta' qatt ta' Malta. Minn Mejju sa' Ottubru il-qatt naqas bi kważi 1300 persuna. L-istatistika tal-Eurostat tinnota wkoll li Malta għandha t-tielet l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro fost iż-żgħażagħ li jgħoddu 25 sena jew anqas. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela remarka li pajjiżna huwa l-uniku pajjiż fiż-żona euro b'rata ta' qatt taħt l-4%. Fis-stqarrija l-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana qal li dawn ir-riżultati pożittivi li qed ikollu pajjiżna jkomplu jikkonfermaw l-għaqal fit-tmexxija ta' dan il-Gvern anke f'dan iż-żmien diffiċli. Saħaq li diversi miżuri li ħabbar il-Gvern matul ix-xhur tal-pandemija kienu strumentali sabiex in-negozji jibqgħu joperaw fl-istess waqt jissalvagwardjaw l-impjiegi u dħul tal-familji.